Id-deputat indipendenti Jeffrey Policin Orlando jitkellem fil-Breakfast News ta' One dwar id-deċiżjoni li jirreżenja mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u mill-Partit Nazzjonalista. Jien li nitkellem fuq din is-sitwazzjoni ad nawsjem għal dawn l-aħħar 4 snin, partikolarment mal-Prim Ministru, jekk għandi dispjaċir wieħed fis-sitwazzjoni kollha li dak li għamilt il-bieraħ ma għamiltux qabel. Sinċerament. Għax illum il-ġurnata nħossni vera illiberat. Jeffrey Policin Orlando qal li ma stax jibqa' f'partit li nħataf minn Austin Gatt u Richard Kakija Caruana. Ma nistax inkompli nimmilita fih dan partit li ġie hijacked minn nies bħal Richard Kakija Caruana u Dr. Austin Gatt. Skont Jeffrey Policin Orlando, dawn iż-żewġ persuni qed jivvalenaw l-ispirtu tal-Partit Nazzjonalista. Imma nies bħal Dr. Austin Gatt u Sur Richard Kakija Caruana ivvalenaw l-ispirtu tal-Partit Nazzjonalista. Jitkellem dwar l-istat li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista u kif it-tim illum spiċċa tfarrak. L-animu li ispirani biex jien nibda nimmirita fil-Partit Nazzjonalista way back in the 80s totalment spiċċa. Vodri dana it-tim itfarrak totalment, tfarrak dana mhux jien bis-sattu ta' għalu ħafna nies. Il-membru parlamentari li kemm fl-ittra ta' riżenja kif ukoll fl-intervista qatt ma rrefera għal koalizzjoni mal-Gvern qal li fil-laqgħa li kellu ma' Lawrence Gonzi kien ċar daqs il-kristall. Il-Prim Ministru għandu jikkonsultah fuq bażi personali fuq dak kollu li mhuwiex inkluż fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Jeffrey Policin Orlando saħaq li jekk Lawrence Gonzi ma jagħmilx dan ikun qed jonqos għaliex ħadd m'għandu jieħu l-appoġġ tiegħu for granted. Id-deputat indipendenti qal li huwa diġà komunika mal-Speaker Michael Frendo biex jiggwidah dwar kif l-affarijiet issa se jkunu qed jimxu fil-Parlament waqt li żied li minn issa l-qudiem huwa li biss lejn il-kostitwenti li eleġewh. Meta mistoqsi dwar jekk il-Gvern għandux maġġoranza, Jeffrey Policin Orlando qal li n-numri huma dak li huma u fir-realtà hemm 34 deputat tal-Gvern, 34 deputat tal-Oppożizzjoni u hu bħala deputat indipendenti. Mistoqsi jekk għandux ikun hemm elezzjoni ġenerali, Policin Orlando qal li fiċ-ċirkostanzi huwa il-Prim Ministru Lawrence Gonzi li jrid jiddeċiedi.